L-eks kap tal-komunikazzjoni tal-gvern, Kurt Farrugia, ma jidhirx li għadu dispjaċut li m'għadux impjegat f'Kastilja, hekk kif il-gvern issofrilu pakkett finanzjarju formidabbli ta' aktar minn 180,000 euro fi żmien 9 snin bħala kap eżekuttiv tal-Malta Enterprise. Dan ħareġ minn stħarriġ tal-gazzetta The Sunday Times of Malta wara talba li għamlet il-Malta Enterprise permezz tal-għad dwar libertà tal-espressjoni. Minnaħa l-oħra, it-tnejn li għadda, il-Ministru tal-Finanzi Edward Cicluna ħabbar li l-Gvern Laburista din is-sena se jkun qed jagħti żieda ta' €3.49 biss fil-ġimgħa għal ħaddiema Maltin u Għawċin. Meqjusa bħala waħda mill-aktar karigi pakkett finanzjarju mlaħħam li uffiċjal pubbliku qatt jista' jkollu, Kurt Farrugia ġie ingaġġat mingħajr sejħa pubblika u fuq istruzzjoni diretti mill-Uffiċċju tal-Prim Ministru. B'daqqa ta' pinna minn Kastilja, il-paga ta' Kurt Farrugia triplat b'salarju bażiku li jibda b'105,000 euro u tiżdied b'aktar minn 26,000 euro meta wieħed iqis il-performance bonuses u disturbance allowances, id-doppju tal-paga li jaqla l-Prim Ministru Joseph Muscat. Dan meta qabelu kellu 34,000 euro f'paga u madwar 11,000 euro f'żidiet addizzjonali. Minn barra żidiet tal-għoli tal-ħajja ma jaqsux żidiet oħrajn bis-salarju bażiku jiżdied b'5,000 euro kull sena fuq 9 snin għal 145,000 euro u l-performance bonus bżieda ta' 1,000 euro kull sena għal 29,000 euro. Finalment, fid-9 sena jibda jaqla kważi 180,000 euro, jiġifieri triplu tal-paga tal-Prim Ministru u 5 darbit aktar mill-paga li kellu l-eks ġurnalista Super One f'Kastilja. Kurt Farrugia u magħruf għalkemm hu qrib il-Prim Ministru Muscat. Saħansitra sa meta tnejn li huma kienu għadhom impjegati tal-Midja Laburista. Fil-fatt, meta Muscat kien elett bħala membru parlamentari Ewropew, għażel direttament lil Farrugia biex iħodlu postu fit-tmexxija tas-sit elettroniku maltastar.com. Ma li laħaq Prim Ministru kien naturali li Muscat isejjaħ lil Kurt Farrugia biex iħodlu ħsieb il-komunikazzjoni tal-Gvern. U issa li Muscat tiħejji ruħu biex jerħi r-ridni ta' Kastilja, rali l-istess Farrugia jsib post stabbilit, f'dan il-każ mal-Malta Enterprise. Sa dan it-tant, dawn iż-żidiet esaġerati fil-paga tal-eks ġurnalist tal-Midja Laburista kienu approvati kollha mill-bord tad-diretturi ta' din l-aġenzija pubblika li ddeċida wkoll li Farrugia jingħata 5,000 euro oħra addizzjonali bħala disturbance allowance tal-li jsifer ta' spiss. Kurt Farrugia se jkun intitolat ukoll għal polza tal-assigurazzjoni personali ġeneruża ħalli l-eredi tiegħu jkunu intitolati għal ħlas ta' 450,000 euro f'każ ta' mewt waqt li qed jagħti servizz il-Malta Enterprise. Il-familja immedjata wkoll se tgawdi minn polza tas-saħħa internazzjonali li tlaħħaq madwar 4,000 euro fis-sena, kif ukoll karozza mikrija bil-fjuwil imħallas u spejjeż anċillari mħallsa mill-Malta Enterprise.